Madwar 78,000 dokument tal-vot għadhom ma ġabrux mill-persuni eleġibbli li jivvutaw fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Dan jammont tal-ftit aktar minn 20% tad-dokumenti tal-vot. Il-kap tal-Uffiċċju Elettorali Louis Gatt spjega li dawn id-dokumenti flimkien ma' dawk tal-Kunsilli Lokali jistgħu jinġabru personalment mill-votant mill-assess tal-Pulizija mill-ġimgħa li ġej mit-tlieta ta' wara nofsinhar il-quddiem. Il-ħinijiet ħajbdew minn għada l-ġimgħa bej it-3 u l-nofsinhar u d-9 ta' flaxija, u bat ikomplu s-sibt mit-8 ta' filgħodu sas-sija u mit-3 sa' 9 ta' flaxija. Il-ġbir tad-dokumenti tal-vot mill-assess se jsir kuljum u jibqa' dej sal-ħadd 17 ta' Mejju sas-sija ta' wara nofsinhar. Is-Sur Gatt qal li l-vot jista' jinġabar biss mill-votant innifsu. Mela kull elettur jista' jiġbor dokument tal-vot tiegħu personalment u jrid jieħu l-karta tal-identità. Ma tistax tieħu passaport, ma tistax tieħu liċenzja, tittieħu biss il-karta tal-identità. F'xi lokalitajiet it-tqassim tal-voti mhux ser isir mill-assess tal-Pulizija. San Pawlu l-Baħar, il-ġbir tad-dokumenti ħajsir mill-assa tal-Awra. Imbagħad għandek daw il-lokalitajiet fejn il-ġbir ħajsir mill-Uffiċċju tal-Kunsill Lokali fejn għandna Bormla, Marsa Skala, Marsa Xlok, Taxbiex, Pembroke, Liklin, Ħallija, Fontana u Asri. Dawk l-anzjani li jgħixu f'dar tal-anzjani tal-fuq minn 50 resident se jivvutaw is-sibt 18 tax-xahar fir-residenza stess. Dawk l-anzjani li għad għandhom l-indirizz tar-residenza antika tagħhom u li qegħdin fid-dar tal-anzjani u li r-relatives tagħhom irċevew dokument tal-vot importanti li jwaslulhom qabel it-18 ta' Mejju lill-anzjani sabiex daw ikunu jistgħu jeżerċitaw id-dritt tagħhom illi jivvutaw ġewwa dik id-dar tal-anzjani. Intant, il-kap tal-Uffiċċju Elettorali għallit lesta l-istampar kollu tal-polozz tal-vot kemm tal-Parlament Ewropew u anke tal-Kunsilli Lokali. Ħeġġeġ li kull min għandu xi problema dwar il-ġbir tad-dokument tal-vot biex iċempel minnu fih lill-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista fuq Freephone 8007 2257. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.